fit-tieni qari li għadna kif smajna San Pawl qalilna biex noqogħdu attenti biex il-kelma talla meta nisimgħuha naħsbu fuqha u nirriflettu fuqha. U noqogħdu attenti biex ma mmurrux wara ħrejjef. U jkompli San Pawl jgħidu lil Timotju li qegħdin ngħixu fi żmien fejn in-nies iktar ikunu kuntenti bil-ħrejjef milli bil-kelma talla. U jiena naħseb li dak iż-żmien għadu m'għaddiex, naħseb li llum bħal żmien Timotju, risqof Timotju, illum ukoll aħna nkunu iktar kuntenti nisimgħu il-ħrejjef u attenti għal ħrejjef milli għal kelma talla. Għaliex għax il-kelma talla aktar milli naqrawha, il-kelma talla taqrana. Aħna meta naqrawha l-kelma tkun qed taqrana. Tkun qed tagħmel bil-mod il-mod X-ray ta' dak li jkun għaddej mill-moħħ tagħna u mill-qalb tagħna. U dan hu s-sabiħ tal-kelma talla. Il-kelma talla taqrana imma mhux biex tikkundannana, u din importanti. Il-kelma talla taqrana biex narfu li lilna Alla jħobbna anki jekk aħna mitinbin. Dak li ma rafx Erodi. Il-kelma talla taqrana mhux biex tikkundannana imma biex tikkonvinċina li aħna midinbin maħbubin, midinbin maħfurin. Kieku kellna naqraw biċċa qabel żgħira, qabel il-Vanġelu li għadna kif smajna minn San Mark, konna nsibu lill-Erodi imħawwat għaliex kelmuh dwar Ġesu li kien qiegħed jagħmel il-mirakli. U Erodi x'ġieħ f'moħħu mill-ewwel għal dak Ġwann il-Battista li jinqtajtlu rasu qam mill-imwiet. U għaw diġà l-kelma talla tgħidilna ħafna. Il-ħażin li nagħmlu, id-dnub li nagħmlu jibqa' jiġri warajna. Dan li ġralu Erodi induna li kien għamel żball qatel lil Ġwann il-Battista u kif sama b'Ġesu li kien jagħmel il-mirakli u jipriedka moħħu femmar. Ġwann il-Battista għam il-mewt. Dak tajtlu rasu jien. Id-dnub ma jorqodx, aħna ngħidu. U Ġwann il-Battista mill-ewwel u Erodi mill-ewwel ġieħ f'rasu li Ġwann il-Battista għam il-mewt. Hekk jibda dan ir-rakkont li għadna kif smajna. U din diġà tgħidilna ħafna fuq il-ħajja tagħna. Allura jekk aħna niżbaljaw, jekk aħna għamilna l-ħażejn, jekk aħna għamilna dnub bħalma għamel Erodi, forsi ma qtilna lil ħadd bis-sikkina, imma jista' jkun li qtilna lil xi ħadd birsienna, jista' jkun li qtilna lil xi ħadd bl-azzjonijiet tagħna, u forsi mhux darba u tnejn tiġri. Allura issa x'se nagħmlu? Nistgħu nagħmlu jew bħalma mill Pietru għax anki Pietru wkoll qatel tradixxa lil Ġesu, jew bħalma mill Pietru narfu l-iżball li għamilna u mmorru qudiem il-mulej u nitolbu ħeħennarina maħfra, jew nagħmlu bħalma mill Erodi. Erodi x'għamel ipprova jgħatti u jgħatti u jgħatti u jerġa' jgħatti u jerġa' jgħatti dak li jagħmel u jikkonvinċi lilu nnifsu li ma żbaljax. Toħroġ il-figura dgħajfa ta' dan il-bniedem, ta' dan il-mexxej li nafu dwaru mhux biss mill-Vanġelu, ma nafu dwaru wkoll minn ktieb tal-istoriku Giuseppe Flavio. Dan Erodi Antipa, wieħed mit-tfal ta' Erodi l-Kbir. Kien bniedem dajjef fraġli. U meta ngħidu bniedem dajjef x'jiġifieri? Bniedem idur ma' kurrieħ. X'jiġifieri? Dak li ma kienx il-Battista għal Ġesu. Għal Battista Ġesu kien qal mhux qasba li tixxejjer mar-rieħ. Xi ħriġtu taraw fid-deżert. Qasba le, mhux qasba tixxejjer mar-rieħ. Imma dan Erodi kien qasba tixxejjer mar-rieħ. X'jiġifieri meta ngħidu bniedem mingħajr prinċipju, bniedem mingħajr konvinzjonijiet, bniedem li jdur ma' kurrieħ. X'jiġifieri? Jiġifieri bniedem li jħalli l-emozzjoni tal-mument, is-sentiment tal-mument tmexxih. Jagħmel kif iħossu dak il-ħin. Jagħmel dak li jidirlu li jaqbellu dak il-ħin. Ma jħarix fil-bot.
m'għandux prinċipji, ma rriflettiex fuq ħajtu illi kull darba li jaġixxa skont l-emozzjoni tal-mument sata ġara wara illi dispjaċih, ma rriflettiex, qatt ma rrifletta fuq dan. Jew anki jekk irrifletta ma kienx kapaċi jgħid isma' ma nimxejx mal-emozzjoni tal-mument, ma dak li nħoss li għandi nagħmel issa. U x'kienu l-iktar emozzjonijiet qawwijin li kellu Erodi skont il-Vanġelu li għadna kif smajna? L-ewwel wieħed kien miskejn dan il-bniedem kien iħalli dan il-bżonn kbir tal-affettività, il-bżonn kbir li jkun maħbub minn xi ħadd jiġri bih. Il-bżonn kbir li jkun maħbub minn mara jiġri bih, tant li sar skjaf ta' din il-mara. Tant li sar il-sejr ta' din l-emozzjoni, ta' dan il-bżonn li kellu ta' din il-mara. Il-Vanġelu kollu jurjulna dan. Mhux biss u x'jekk iġġielet magħhom Filippo fuq għadin. Mhux biss kien jismaħħa tgerger il-ħin kollu il-mibeda li kienet nibtet ġewwa fiha l-ġwanni, mhux biss dik, imma wkoll saħansitra wasal biex qatel il-vuċi, qatel bniedem, qatel raġel, il-Vanġel jgħidilna li minkejja li kien inikżu imma kien jieħu gost jisimgħu. U għalih kien bniedem għaddejs. Imma x'ġara sar il-sejr tal-bżonn tiegħu li jkun maħbub. Issa jiena nistaqsi l-lejla x'aħna għedna li l-kelma Alla taqrana. Liema kompromessi nagħmlu fil-ħajja tagħna biex noġbu lil xi ħadd? Liema azzjonijiet li aħna maħniex konvinti minnhom, li aħna ma rriduhomx, li nafu li huma ħżiena, imma nibqgħu nagħmluhom biex nagħlqu ħalq xi ħadd. Għax nibżgħu li nitilfu l-ħbiberija jew l-imħabba tiegħu. Li min huma dawn l-azzjonijiet? Il-kelma Alla taqrana biex tagħmilna ħielsa, biex tagħtina l-libertà. U iktar il-kelma Alla tkompli iddawwalna. Sakemm moħħu kien għadu hemm Erodi, għalkemm kien il-sejr anki ta' din il-mara, skjaf ta' din il-mara, imma kien b'xi mod jew ieħor kapaċi jgħix f'din l-ambigwità. Min naħa iħobb il-Ġwanni l-Battista u ma jridx jeqirdu, u min naħa l-oħra jissapporti għax iħobb u ma jridx jitlef lil din il-mara, it-gergir tagħha, ir-rabja tagħha kontra Ġwanni l-Battista. Sakemm kellu moħħu luċidu kien kapaċi iżomm b'sitwazzjoni ta' ambigwità, seq naħa u seq oħra. Imma x'ġara? Ġie l-mument li ma baqax luċidu. Ġie l-mument li bejn il-mistednejn, bejn l-imbejt, bejn is-sakra, bejn l-eċċitament li ġeritu jħoss dik it-tfajli u tisfen li ma baqax jirraġuna. Ma baqax jirraġuna. U hawnhekk il-kelma Alla terġa' ddawwalna. Li min huma dawk il-mumenti f'ħajjitna illi aħna noħorġu mis-sensi tagħna, li aħna ma nibqgħux f'kontroll tal-persuna tagħna u nagħmlu azzjonijiet, għażliet, deċiżjonijiet li jibqa' jiddispjaċina għalihom ħajjitna kollha. Aħna nafu ngħixu kollha kemm aħna f'dinja. Din l-ikla li għamel Erodi kienet biex jiċċelebra il-ħajja eluq snienu. U propju f'din l-ikla li fija qed jiċċelebra l-ħajja jeqret il-ħajja ta' Ġwanni l-Battista. Ara x'kontradizzjoni. Din l-ikla li bħal kull ikla denja ta' dan l-isem għandha sservi biex tagħti l-ħajja għax l-ikel sa minn meta konna żgħar f'ġufomna u kif ħriġna minnu l-ikel kien iservi għal żewġ raġunijiet, biex nieħdu l-ħajja u biex nidħlu f'relazzjoni ma' xulxejn, it-tarbija ma' omma, it-tarbija ma' min jisqija, ma' min jitmaħħa. Din l-ikla
ħadet tifsira totalment differenti. Ma baqgħetx ċelebrazzjoni tal-ħajja, ma baqgħetx ċelebrazzjoni tal-komunjoni, kif suppost tkun kull ikla, iż-żewġ tifsiriet fundamentali ta' kull ikla li nagħmlu anke li se tagħmlu llejla huma il-ħajja li ngħixu u l-komunjoni. Il-komunjoni ta' bejnietna. L-ikla minna nfisha hi mument ta' komunjoni. Illum dan is-sens, dan is-sinifikat qegħdin nitilfuh. Għax spiċċejna anki l-ikel, kulħadd jiekol waħdu. Kulħadd jew ħafna jieklu weħedhom. Il-ħajja inqas umana. Il-ħajja li tixbaħ iktar il-ħajja tal-magni. Tajta żejt biex tkompli mixja. Tajta l-petrol biex tkompli għaddejja. Iċċarġajt il-battarija biex il-karozza tibqa' mixja. Biex il-mobile jibqa' jaħdem. Is-sens ta' komunjoni. Imbagħad bil-fors f'ċertu momenti ta' ħajjitna x'jiġri l-estremità. L-estremità. Kemm festi ta' ikliet flok li jkunu ċelebrazzjoni tal-ħajja u tal-komunjoni jispiċċaw bħall-ikla li jagħmel Erodi u li fija qatel lil Ġwanni l-Battista. Kemm festi u ikliet fi żmienna. Kemm. Kemm nisma' jien ċelebrazzjonijiet anke ta' sagramenti, mamudija, żwieġ, arbina, grisma. Irid ikun hemm it-trab fihom ukoll. Iridu jieħdu t-trab fihom għax inkella ma jafux jifirħu, inkella mhux sew, inkella dak li jkun ma jkunx kuntent biżżejjed, inkella ma jkunx eċċitat biżżejjed. U l-ikla flok li sservi għal-ħajja, ċelebrazzjoni tal-ħajja u ċelebrazzjoni tal-komunjoni, isservi għall-egoizmu biex jien inkun kuntent, mhux l-oħrajn, biex jien inkun sew. Imma jarġa' egoizmu fittizju, fals, għax ikun qiegħed jeqridni bil-mod il-mod mingħajr ma ninduna. Inkun qiegħed ninqered bil-mod il-mod mingħajr ma ninduna. Erodi kellu l-bżonnijiet tiegħu, aħna wkoll għandna l-bżonnijiet tagħna. U jekk ma noqogħdux attenti, dawn il-bżonnijiet tagħna jiġru bina u meta nitilfu ftit il-kontroll, meta għal xi raġuni jew oħra ma nibqgħux nirraġunaw għal kollox, nagħmlu deċiżjonijiet jew għażliet li mbagħad jibqa' jiddispjaċina. Li mbagħad jibqgħu jfixkluna u forsi jibqgħu jiġru warajna għal ħafna snejn minn ħajjitna biex ma ngħidx għal ħajjitna kollha u kultant jeqirdu wilna l-ħajja tagħna. Jeqirdu wilna l-ħajja tagħna. Għax jekk tifel ta' 16-17 sena diġà dara li mhux kapaċi jifraħ, mhux kapaċi jkun kuntent mingħajr droga, allura se jispiċċa dak biex id-droga stess li tagħmlu kuntent u dejn mhux qed ngħidilkom biex imbeżza, imma qed ngħidilkom frott li nisma'. Frott li nisma' sal-ġurnata tal-lum. Id-droga stess li jkun beda bija jibda jużaha biex tagħmlu kuntent, tispiċċa biex tkun il-minġel, il-mannara, il-kundanna li taqridlu ħajtu. Mhux biss bil-mewt, bil-moment tal-mewt, anki dak, imma l-bqija tal-ħajja kollha kemm hi. U l-ikla, il-festa, li suppost isservi bħala ċelebrazzjoni tal-ħajja u tal-komunjoni minflok isservi biex tkun ċelebrazzjoni tal-qerda. Imma fejn hu l-qofol allura ta' dan kollu? Ġwanni l-Battista x'kellu speċjali? X'għandu bżonn ninfittxu aħna fil-ħajja tagħna? X'għandna bżonn ninfittxu aħna fil-ħajja tagħna? X'ma kellux Erodi? Interessanti dak li jgħid il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Alla lil Ġeremija jgħidlu nagħmel minnek fortizza qawwija, kolonna tal-ħadejt. Nagħmel minnek ħajt tal-bronz. Għaliex? Kejf? Bliema mod? Jekk inti tisma' l-kelma tiegħi u x-xandara. Ħanatik il-kelma, ħanpoġġilek il-kelma tiegħi fuq il-sinek biex tgħixha u x-xandara. U tkun ħajt tal-bronz, kolonna tal-ħadejt, fortizza sowr qawwi li ħadd ma jmilek, li ħadd ma jkisrek. Dak li kellu Ġwanni l-Battista, dak li ma kellux Erodi, dak li qegħdin nitilfu aħna llum, forsi mhux il-kol kemm aħna. Dan is-smieħ tal-kelma ta' Alla,
Il-kelma talla li tpoġġina f'wostna, li taqrana. Il-kelma talla li iwa tippunta subajja lina u tgħidilna li aħna qegħdin nisbaljaw hemm. Jien l-ewwel wieħed ta' kollha kemm aħna nisbaljaw, jien l-ewwel wieħed kollha kemm aħna. Imma fl-istess waqt din il-kelma tagħtina l-qawwa biex ninbidlu, biex nikkonvertu. Din il-kelma lilna bil-maħfra li jagħtina Alla, bl-imħabba b'xejn li bija jħobbna Alla, jagħtina l-kuraġġ biex nagħmlu pass il qudiem biex ma nkunux skjavi. U din hija l-libertà. Min kien l-iktar liberu? Ġwanni l-Battista li kien kapaċi, kien liberu anki minn ħajtu, kapaċi jagħti anki rasu għal konvinzjonijiet tiegħu, jew Erodi li kien il-kap tal-Galilija. Li kien is-sejt ta' parti kbira mill-art ta' Iżrael. Min kien l-iktar liberu f'qalbu? Min kien l-iktar liberu? Ġwanni l-Battista li ma kellux jilbes, li ma kellux jiekol, jew Erodi li kien qiegħed jagħmel dik il-festa kbira. Min kien l-iktar liberu? U allura min kien l-iktar kuntent? Għax il-bniedem liberu u l-bniedem kuntent. Min kien l-iktar liberu? Ara m'għandix raġun il-kelma talla. Ew nitolbu lil Mulej u lil dan il-qaddis kbir Ġwanni l-Battista. Ew nitolbu lil Mulej bl-interċessjoni ta' Ġwanni biex kif il-kelma talla li kienet taħraq ġewwa fih, kif il-kelma talla xandara wassala eħxa b'kull mod. U saħansitra kien kapaċi jimut għalija. L-istess kelma talla aħna l-menu narfu ftejt is-sabiħ, is-sbuħija, il-kobor tagħha, id-daw li tatina f'ħajjitna, in-nifs ġdejt li titfa' fina, l-ispirtu talla li titfa' fina din il-kelma. U tejna verament ngħixu umanament bħala bnedmejn, kontenti tassew, fil-paċi tassew.